Xogħlijiet ta' kostruzzjoni fid-djar u proprjetajiet li ma jaffettwawx lil terzi persuni jistgħu jkomplu minnu fih. Hekk sostna ma' One News l-avukat Robert Musumeci dwar ir-regolamenti l-ġodda li daħlu fis-seħħ it-tnejn li għadda biex iħarsu drittijiet ta' terzi waqt xogħlijiet ta' twaqqih ta' bini u skavar. L-avukat Musumeci saħaq kif il-liġi l-ġdida m'għandix iżommi xogħlijiet billi jitkomplew meta liema xogħlijiet ma jkunux se jaffettwaw lil ġirien. L-interventi fejn il-periti ċertifika illi għalkemm huma xogħlijiet ta' kostruzzjoni iżda ma jaffettwawx lil terzi. Tajjeb jinnaf, pereżempju inti qed tagħmel xogħol fejn ma tmiss ma terzi, jew inkella x-xogħol li qed tagħmel huwa xogħol ta' construction jew alteration illi mhux se teffettwa lil terzi persuni. F'dak il-każ jekk il-perit jiddikjara dan, allura illi xogħlijiet jistgħu jkomplu minnu fih. Għal qabel ma jibda x-xogħol issa liġi titlob lil perit jagħmel analiżi ta' xemm fil-madwar qabel il-kuntrattur jibda jqatta l-blat u jissokta bix-xogħol. U dan qegħdin nagħmluh billi il-perit responsabbli l-ewwel jagħmel studju, jagħmel analiżi ta' kif inhu l-blat, ta' kif inhu l-bini fil-madwar, imbagħad jiddeċiedi kif għandhom jipproċedu x-xogħlijiet. Stqar li jekk il-perit jara li l-intervent strutturali mhux se jikkaġuna danni għal terzi, ix-xogħlijiet ikunu jistgħu jitkomplew. Hemm xogħlijiet oħrajn jinnaf pereżempju jiena qed nibni struttura fejn b'dak li qed nagħmel mhux se naffettwa lil terzi persuni għaliex jiena qed ningalja grazzi tal-argument fuq ħajt illi huwa indipendenti minn dak tal-ġar. Jew naf, jew qed nagħti kontrabejt, jew qed nibni opra morta. Jekk il-perit jiċċertifika li f'dawn iċ-ċirkostanzi b'dak li se nagħmel mhux se naffettwa lil terzi, allura il-perit dejjem jekk huwa konvint jista' jutilizza dan l-artikolu 26, jiċċertifika dan li qed ngħid u x-xogħlijiet jistgħu jitkomplew. L-avukat Musumeci saħaq li għalkemm l-avviż legali preżentament jitlob li responsabilità tas-site manager tkun merfuqa minn perit, stqar li l-mod kif inkitbet il-liġi ma żommx lill-gvern milli fi żmien li ġej professjonisti oħra jkunu wkoll rikonoxxuti bħala kompetenti biex jagħmlu dan l-irwol tal-uffiċjal tekniku fuq is-sit. Saħaq li dan l-avviż legali se jibdel is-settur għax fuq kollox se joffri protezzjoni lil ġirien ta' siti fejn ikun se isir l-iżvilupp, anke jekk din il-protezzjoni tista' tiswa ftit telf ta' ħin għall-iżviluppatur. Issa qabel tibda, trid tissottometti l-analiżi tiegħek, l-istudju tiegħek se jkunu online fejn il-ġirien se jkunu jafu x'se tagħmel. Issa dik hija d-direzzjoni tal-gvern. Naturalment, wieħed jista' jikkummenta, wieħed jista' jikkritika li issa x-xogħol ħajtarġa b'ġimagħtejn, ġifieri jekk jiena se nqatta' għandi ġimagħtejn nistenna sabiex il-ġirien ikunu jistgħu jaraw kif se jsiru x-xogħlijiet. Però il-gvern huwa kommess illi il-ġirien ikunu first and foremost ikunu siguri f'darhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.